It-tesserament mhuwiex sors ta' fondi għal Partit Nazzjonalista iżda huwa mezz kif in-nies jistgħu jikkontribwixxu b'mod aktar dirett. Is-sistema trid tinbidel sakemm it-tesserati jsiru tassew il-qalba tal-Partit Nazzjonalista. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt laqa mal-attivisti u t-tesserati. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li t-tesserati għandhom ikunu l-ambaxxaturi tal-partit fis-soċjetà b'mod illi l-politiċi u tmexxija ma jistgħux ikunu. Huwa tenna li t-tesserati mhux biss iridu jkunu jafu x'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq diversi temi illi jkunu qegħdin jiġu diskussi f'dak iż-żmien partikolari, iżda jridu jkunu wkoll parti mill-iżvilupp ta' dawn il-pożizzjonijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħabbar li beda eżerċizzju ma' kull min fl-aħħar 30 sena irrifjuta t-tessera sabiex il-partit ikun jista' jifhem aħjar lin-nies. Sa issa għal Adrian Delija saru telefonati ma' 2000 ruħ. Adrian Delija sostna li s-sinjali qed juru li din is-sena se jkun hemm numru rekord ta' tesseri ġodda. Delija qal li wara l-elezzjoni tal-viċi kapijiet tas-Sibt li għadda issa l-Partit Nazzjonalista għandu tim ġdid li se jibda jagħmel il-passi meħtieġa sabiex blajnuna tal-attivisti jkun jista' jipprepara ruħu għall-elezzjonijiet illi ġejjin. Huwa qal li f'dan il-kuntest il-parteċipazzjoni tal-attivisti għandha tibda issir b'mod aktar attiva u regolari. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li huwa importanti li dawk attivi fil-partit jibdew jiltaqgħu aktar spiss. Adrian Delija sostna li normalment issir maratona ta' ġbir ta' fondi f'Ottubru iżda b'rispett lejn il-qtil ta' Defni Caruana Galizja, il-Partit Nazzjonalista f'dak ix-xahar kien iddeċieda li din il-maratona ma ssirx u appella għalhekk sabiex l-attivisti jersqu lejn il-maratona ta' ġbir ta' fondi li se ssir fl-10 ta' Deċembru li ġej b'aktar rieda. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista esprima l-fiduċja tiegħu illi l-miri tal-partit għal din il-maratona se jintlaħqu. Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għall-Affarijiet tal-Partit Robert Arrigo u mill-Viċi Kap għall-Affarijiet fil-Parlament David Agius.